F'aktar impenni fi Strasburgu, il-Ministru responsabbli mis-setturi tal-Edukazzjoni u taż-żgħażagħ f'Malta, Clifton Grima, indirizza l-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa, propju f'dibattitu li kienet jiddiskuti s-sem taż-żgħażagħ fit-tfassil tal-politika Ewropea. Il-Ministru Grima qal li l-futur tad-Demokrazija Ewropea għandu jibni fuq il-ħiliet u l-enerġija taż-żgħażagħ u fakkar kif Malta kienet fost l-ewwel pajjiżi li naqset l-età tal-vot għal 16-il sena. U għażiet li l-esperjenza turi kif iż-żgħażagħ iġibu magħhom idejat friski u impenn ġenwin minkejja l-isfidi ekonomiċi u soċjali li jnaqsu l-involviment tagħhom. Malta għal Grima qed timplementa strateġiji edukattivi u diġitali biex iż-żgħażagħ ikollhom lodda mhux biss biex jipparteċipaw imma wkoll biex imexxu. Il-Ministru konferma ma' TVM News li l-ġimgħa d-dieħla Malta se tospita l-10 konferenza tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa responsabbli miż-żgħażagħ. L-ewwel waħda fi 13-il sena li se tqiegħed flimkien Ministri u żgħażagħ biex jiddiskutu l-Aġenda Demokratika tal-Ewropa. U allura l-fatt li pajjiżna ħajkun jgħid jospita propju laqgħa bħal din b'tema daqstant importanti turi kemm aħna rispettati fuq livell internazzjonali anke rwol li pajjiżna għandu sabiex jassigura li żgħażagħ jħossuhom komdi fid-demokrazija tagħna u jħossuhom anke involuti b'tali mod u maniera li wieħed jassigura t-tisħiħ ta' dik id-demokrazija f'pajjiżna u anke fuq livell Ewropew. Il-Ministru tem jgħid li meta żgħażagħ jingħataw il-fiduċja, id-demokrazija ssir aktar b'saħħitha.